15 ta' frar, San Claudio della Colombier, saċerdot, għex bejn l-1641 u l-1682. San Claudio della Colombier nistgħu nsejħulu l-Apostlu tal-Qalb ta' Ġesu, flimkien ma' Santa Margherita Alacoque li tagħha kien direttur spiritwali. Claudio twilet ftit il-bogħod minn Lyon, Franza, fl-1641. It-tifel kiber fl-għoża ta' familja tas-sew Nisranija. Kmieni batuh jistudja f'kulleġġ tal-Ġeżwiti. Ma kienx differenti mit-tfal ta' Mparu. Delikat f'persuntu iżda ferriħi, studjuż imma wkoll ċajtier. Ma kienx jonqos li jitħallat ma' sħabu f'dak li huwa sports tal-kulleġġ. Ta' 17-il sena ingħaqad mal-Kumpanija ta' Ġesu, ġie ordnat saċerdot f'Pariġi fl-età ta' 28 sena, fis-sena 1669. Għallem fis-skola tal-Ġeżwiti u kien predikatur f'Leon. Ta' 33 sena ħal voti solenni u xarejn wara fi frar tal-1675 sar superjur ta' komunità żgħira. B'kollox dam hemm 18 il-xahar biss, iżda dan kien żmien biżżejjed biex jagħti lil Santa Margherita Maria Alacoque fil-kunvent tal-Viżitazzjoni fil-qrib id-direzzjoni spiritwali u l-inkoraġġiment li kellha bżonn. U l-aktar li jibqa' mfakkar għal din il-missjoni tiegħu li sawret it-tifsira ta' ħajtu. F'Ottubru tas-sena 1676 kien mibgħut Londra bħala predikatur tal-qorti ta' Marija Beatrice d'Este, mart Ġagbu d-Duka ta' York, li l-qudiem sar ir-re Ġagbu II. Hawn beda jxerred kemm jista' id-devozzjoni lejn il-qalb ta' Ġesu. Jibqa' msemmi għal fiduċja sħiħa li kellu f'Alla anki meta l-affarijiet ma kinux jidhru sejrin tajjeb. Diversi tal-biet tiegħu jiġdu tajjeb dan. Wara sentej f'Londra, Claudio kien akkużat falsament li kien qed jippridka kontra Charles II u l-Parlament magħmul minn Protestanti f'Novembru tal-1678 tefgħu lil Claudio l-ħabs. Minkejja li ma nstabx ħati tal-akkużi li nġibu kontrih huwa xorta waħda kien imkeċċi mill-Ingilterra u ordnat jirritorna fi Franza, saħħtu imkissra għall-aħħar. Sas-sena 1681 il-qaddis kien id-direttur tal-istudenti Ġeżwiti f'Leon. Imbagħad kien mibgħut mill-ġdid f'Paray Le Monial fejn saħħtu tant marret lura li miet nhar il-15 ta' frar tal-1682 fl-età ta' 41 sena. Claudio della Colombier kien dikjarat beatu mill-Papa Piju XI fis-16 ta' Ġunju tal-1928 u l-Papa Qaddis Giovanni Paolo II iddikjarah qaddis f'April tal-1992. Fil-jum tal-bieraħ ta' San Valentinu, jew inkella jum il-maħbubin, iċċelebrajna l-imħabba. Żgur li rajna ħafna qlub ħomor ma' kullu mkien biex idaħluna fl-atmosfera. Illum fil-festa ta' San Claudio della Colombier li flimkien ma' Santa Margherita Maria Alacoque waqfu d-devozzjoni lejn il-qalb imqazza ta' Ġesu, niftakru f'din imħabtu safja u qaddisa. Qalb li tingħata lil kull wieħed u waħda minna u li tixxennaq biex tidħol f'relazzjoni ma' kull qalb, għax dak li ngħidu bil-Malti, kull qalb trid oħra, japplika wkoll għal Ġesu. Il-Papa Franġisku fl-Angelus tad-9 ta' Ġunju tal-2013 jgħid hekk dwar il-qalb imqazza ta' Ġesu. Id-devozzjoni popolari tagħti ħafna importanza lis-simboli u l-qalb ta' Ġesu huwa l-aqwa simbolu tal-ħnina ta' Alla.
imma mhux simbolu figurattiv, huwa simbolu reali, veru, li juri iċ-ċentru, l-għajn li minna gelglet is-salvazzjoni għal ġens uman kollu. Fl-Evanġeli insibu numru ta' referimenti għal qalb ta' Ġesu, pereżempju, fis-silta fejn Kristu stess jgħid: ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu għajinin u maksin u jiena nserraħkom, ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. Mattew kapitlu 11, versi minn 28 sa 29. Silta fundamentali oħra hija r-rakkont tal-mewt ta' Kristu skont Ġwanni. Dan l-Evanġelista fil-fatt jixed dak li ra fuq il-Kalvarju, ġifieri li suldat meta Ġesu kien diġà mejjed itih daqqa tal-anza f'ġenbu u minn dik il-ferita joħorġu demm u ilma. Ġwanni kapitlu 19 versi minn 33 sa 34. Ġwanni ara f'dan is-sinjal li jidher komuni it-twettiq tal-profezziji mill-qalb ta' Ġesu ħaruf maqtul fuq is-salib, igelglu il-maħfra u l-ħajja għal bnedmin kollha. Imma l-ħnina ta' Ġesu mhijiex biss sentiment, hija qawwa li tagħti l-ħajja li tqajjem lill-bniedem. Dak li jħoss Ġesu għalina hija l-imħabba ta' Alla għall-bniedem, il-ħnina tiegħu, jiġifieri l-imġiba ta' Alla meta jmiss mal-miżerja tagħna, man-nuqqasijiet tagħna, id-dbatija tagħna, id-dwejjaq tagħna. Ejjew naħsbu fuq din il-ħaġa sabiħa, il-ħnina ta' Alla tagħti l-ħajja lill-bniedem, tqajmu mill-mewt. Il-Mulej dejjem iħares lejna bil-ħniena. Ejjew dan ma ninsewx, iħares lejna dejjem bil-ħniena, jistennina bil-ħniena. Ejjew ma nibżawx nersqu lejh, għandu qalb mimlija ħniena. Jekk aħna nuruh il-feriti li għandna minn ġewwa, tnubietna, u dejjem jaħfrinna. Hija biss ħniena. Ejjew immorru għand Ġesu. Wara Santa Margherita Maria Alacoque u San Claudio della Colombier, aktar reċenti bejn is-snin 1905 u 1938 għexet Santa Faustina Kowalska, magħrufa bħala l-Apostlu tal-ħnina Divina, li bid-djarju li l-Mulej rida tikteb u bil-festa tal-ħniena li permezz tagħha ġiet introdotta fil-Knisja, għandna enfasi kbira fuq din il-ħniena ħirġa minn din il-qalb ta' Alla magħmul bniedem. U inti, taraf din it-tip ta' mħabba safja u ħanina fil-persuna ta' Ġesu li dejjem lest biex iħadnek miegħu, għamilt x'għamilt f'ħajtek u permezz tas-sagramenti tal-qrar u tqarbin jagħtik il-vera ħajja fih. Din li ġejja hija talba ta' San Claudio della Colombier. Mulej, jien qiegħed fid-dinja biex nuri l-ħnina tiegħek, waqt li xi nies jigglorifikawk billi juru l-qawwa tal-grazzja tiegħek, bil-fedeltà dejjem għalejk. Jiena nigglorifikak billi nuri kemm inti ħanin lejn il-midinbin. Nuri li l-ħnina tiegħek hija bla tarf u li ebda midneb kbira kemm kbira l-offiża mandu jaqta' qalbu mill-maħfra. Jekk jien inqastek sew Redentur tiegħi, tħallinix noffendik iżjed billi naħseb li m'għandekx ħniena biżżejjed biex taħfirli. Amen.